Ħidma mill-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan biex il-pjazza ta' Spinola tiġi renovata, proġett li se jiġi finanzjat mill-flus li l-Kunsill għandu mill-Fond tal-Isvilupp. Net News tkellem mas-Sindku ta' San Ġiljan Guido Dalli fejn qalenna li l-Kunsill b'sodisfazzjon l-erba' li għadda laqqa l-residenti biex jara il-ħsieb tal-pubbliku dwar dan il-proġett. Is-Sindku tal-lokal infatti qalenna li hemm ħtieġa li f'dan il-post ikun hemm żona pubblika li tilqa' r-residenti u l-pubbliku u sostna li hemm ħtieġa li ż-żona tiġi rinnovata kif suppost. U qalenna li l-Kunsill imexxi mill-maġġoranza nazzjonalista ilu għaddej bi proċess li jisma' u jikkonsulta mhux biss mal-periti iżda wkoll mal-Ġiljaniżi peress li dan il-proġett jinvolvi direttament lilhom. Guido Dalli tenna li issa wara dan il-public hearing il-pjanti tal-proġett jaf ikollhom xi tibdil li l-pubbliku suġġerixxa li jsiru. L-istess pjanti li se jerġgħu jiġu preżentati fl-qa pubblika oħra fejn imbagħad wara dawn il-pjanti jitressqu quddiem l-awtorità tal-ippjanar għall-approvazzjoni. Il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan jinsab fiduċjuż li dan l-investiment ta' rinnovar se jservi ta' ġid għal Ġiljaniżi u l-pubbliku.